Il-ħadd ta' 23 ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 7, versi minn 31 sa 37. F'dak iż-żmien, Ġesu reġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir. Għadda minn Sidon lejn il-Baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġibulu wieħed trux u mbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subgħih f'wudnejh u messlu lsienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejda u qallu: Effeta, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sienu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu: kollox għamel tajjeb, jagħti smieħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti stenna li l-mulej jitrattak sew? Kull ma kien jagħmel Ġesu kien jagħmlu sew. U wera kemm isbuħija kif ukoll it-tiba ta' Alla fl-azzjonijiet tiegħu. Meta Ġesu ifejjaq raġel li kien kemm trux kif ukoll imbikkem, jiġifieri mutu, u juri kemm kien jinteressah mis-sitwazzjoni ta' diffikultà li kien jinsab fiha dan ir-raġel. Ġesu jieħdu f'post imwarrab min-nies waħdu fil-privat. Bla dubju biex jevitalu l-mistħija li l-folla storbjuża u kurjuża tan-nies setat tikkawżalu. U jpoġġu subgħih f'widnejh u jmissru lsienu bir-riq tiegħu biex jidentifika fiżikament mal-infermità ta' dan ir-raġel u biex iqajjem fidi fih. B'kelma ta' kmand, widnejn dan ir-raġel imsejken infetħu u lsienu inħallu u beda jitkellem bla problemi. X'inhu s-sinifikat ta' Ġesu li jpoġġi subgħih f'widnejn dan ir-raġel? San Girgor il-Kbir jikteb: l-Ispirtu Santu u imsejjaħ is-suba' ta' Alla. Meta Alla poġġa subgħih f'widnejn trux, u kien qed jiftaħ ruħ ir-raġel għal fidi permezz tad-doni tal-Ispirtu Santu. It-tweġiba tan-nies għal dan il-miraklu tagħti xhieda tat-tiba u l-ħniena kbira ta' Ġesu lejn l-oħrajn. Qalu: kollox għamel sewwa. L-ebda problema ma kienet ta' ostaklu jew iżejjed għal Ġesu biex hu jikkunsidra bir-reqqa. Il-mulej jittratta lil kull wieħed waħda minna b'ġentilezza u modrija u jsejħilna biex nittrattaw lil xulxin bl-istess mod. L-Ispirtu Santu li jgħammar fina jagħtina l-għajnuna biex aħna nħobbu kif ħabb Ġesu innifsu. Inti tħobb lill-oħrajn u titrattom bimħabba li tħenn u tader bħalma għamel Ġesu? Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u ħeġġeġ lil qalbi bl-imħabba u l-modrija. Aziza Ommi Marija, int
li sejjaħt lilek innifsek il-qaddejja tal-mulej u mort taqdi lill-Elisabetta meta hi kienet fil-bżonn. Għenni b'talbek biex jiena nkun attent għal bżonnijiet tal-oħrajn, ħalli nasal biex nifhimhom u nurihom ħniena, ġentilezza u ngħinhom b'attenzjoni mimlija mħabba kif urejtna li għandna nagħmlu int bil-ħajja tiegħek. Għallimni inwassalhom biex f'ibnek Ġesu isibu il-fejqan sħiħ, dak tal-ġisem imma l-aktar dak tar-ruħ. Amen.